Għalla xarjum konsekuttiv pajjiżna ma rreġistra ebda mewta kawża tal-COVID-19 bekk il-vittmi li tilfu ħajjithom matul din il-pandemija baqgħu 417. Fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 4 każi pożittivi filwaqt li kien hemm 15-il persuna illi fiequ minn dan il-virus. Dan iwassal biex il-każi attivi issa niżlu għal 147. Mill-bidu ta' din il-pandemija pajjiżna rreġistra total ta' 30,484 każ pożittiv filwaqt li dawk infejqa jammontaw għal 29,920. Sal-ġimgħa ingħataw 424,325 tilqima bi kważi 143,500 persuna ħadu iż-żewġ dożi. Mit-tnejn kull min għandu l-fuq minn 16-il sena jista' japplika sabiex jieħu tilqima għal kontra l-COVID-19 billi jidħol fuq is-sit vaccin.gov.mt. Dan ifisser li issa l-proċess jinsab miftuħ għall-adulti kollha. Intant minkejja tħassib dwar varjant Indjan fir-Renju Unit kompla rilax ta' diversi miżuri kif kien pjanat, hekk kif mit-tnejn fetħu sinemas, teatri, swali u grounds tal-futbol. Il-poplu Britanniku jista' mill-ġdid jerġa' jgħannaq l-qraba u l-ħbieb filwaqt li l-pubs u r-ristoranti jistgħu jilqgħu lin-nies fuq ġewwa. Minkejja dan il-Prim Ministru Boris Johnson qed jappella sabiex kulħadd ikun kawt speċjalment fid-dawl tal-varjant Indjan. Fil-fatt grupp konsultattiv xjentifiku għall-emerġenzi qal li tnaqqis tal-miżuri tal-lockdown illi daħlu fis-seħħ jista' jikkawża żieda fl-ammissjonijiet fl-isptarijiet dan hekk kif hemm possibilità li l-varjant Indjan jinxtert iktar malajr mill-varjant ta' Kent.